Il-mument meta jibda l-proċess mediku biex il-qalb terġa' tibda tħabbat. Ir-resuscitation. Fil-jum li jfakkar l-importanza li kulħadd ikun jaf x'jagħmel f'każ li bniedem jaqa' fih nnifs, TVM News żar is-swali tad-Dipartiment tal-Anesteżija fl-Isptar Mater Dei. Hemmhekk tkellimna maċ-ċer tal-Kunsill Malti tar-Resuscitation, Dr. Tanja Esposito, li spjegat kif dan il-proċess iseħħ f'sitwazzjonijiet fejn kull sekonda tot. Jekk xi ħadd ribek jaqa' flu qalbu, inti trid tibda tagħmel ir-resuscitation, okay? Ir-resuscitation dak il-każ tiċċekkja jekk jixri n-nifs u jekk qed ikellmek, jekk le ħadd-ċempel il-112 u ħatibda chest compressions. Enfasizzat li dawn l-ewwel momenti jistgħu jfissru d-differenza bejn ħajja jew mewt. Jekk tibda chest compressions barra, hemm iktar ċans li dal-persuna ħajġi l-isptar u ħajjerġa' jiġi jmur id-dar tiegħu wara u jkun jista' jibqa' dej ħajja normali. Kontinwament issir ħidma estensiva biex jiżdied l-arfin dwar kemm huwa importanti li kulħadd mhux biss il-professjonisti mediċi ikunu jafu jagħtu l-ewwel għajnuna magħrufa bħala basic life support. It-tfal bħalissa tal-year 8 kważi kollha titgħallmu l-BLS fl-iskola wara wkoll imma wkoll il-medical students, it-tobba u aħna involuti ħafna bħala anestetisti illi nagħmlu dat tip ta' resuscitation li t-tobba kollha lil nurses kollha kemm jista' jkun biex kulħadd anki other health care workers illi kulħadd ikun jaf x'għandu bżonn jagħmel fil-każ ta' emerġenza. It-tabiba flimkien ma' staff mediku ieħor mill-Isptar Mater Dei urewna kif jagħmlu biex il-qalb terġa' tibda tħabbat. Justin, this guy's in cardiac arrest. Ċempel il-blue button u għajja bil-għajnuna, please. Tajjeb, għandi bżon xaħat fuq l-airway, please, u Justin għajja bit-tibbi. On 5, 1, 2, 3, 4, 5, bit-tibbi. Ok, mela Justin, meta najdlek iqaf ħanar xie tiġri. Iqaf? Samela, sadattant ħannu nagħmlu l-airway tal-pazjent. Ħanużaw għajċel. Mela għanna bżon fluids, airway all right, anesthesis. Nicole, tajjeb. Xina nivventilaw. Għanna puls. All right, għanna puls. Tajjeb ħafna, all right. Irnexxina. Jirreaġixxu tajjeb tal-ħabba. Tajjeb ħafna, zokkor tajjeb. Dr. Mary Camilleri Podessa, President tal-Assoċjazzjoni tal-Anesteżisti u l-Intensivisti ta' Malta, spjegat il-proċess. Nis kellhom diversi ruoli, pereżempju l-anestetist kien prinċipalment fuq l-airway jagħti l-ossiġnu, l-ventilazzjoni, xi ħadd kienet jagħmel chest compressions b'mod kontinwu. Ħadu ħsieb il-pazjent sakemm reġa' ġie lura, ġifieri reġa' kellu pols. Il-messaġġ hu ċar, m'hemmx bżonn inkunu professjonisti mediċi biex nagħtu l-għajnuna f'każ ta' emerġenza, għaliex bi ftit taħriġ u kuraġġ kulħadd jista' jsalva ħajja.